Wara l-maltemp estrem li seħ matul il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt fir-Rabat u l-Baħrija bil-konsegwenza li t-toroq inksew bis-silġ l-għeliqi tal-bdiewa ġarbu ħsarat kbar. Net News kellem mal-President ta' Għaqda Bdiewa Attivi Malcolm Borch li spjeganna li l-maltemp kien wieħed mill-ar diżastri naturali li setgħu esperjenzaw il-prodotti tal-bdiewa dan hekk kif peress li s-silġ niżel b'saħħa kbira għal tul ta' ħin, il-prodotti mħawla spiċċaw ittaqbu. Malcolm Borch qal ukoll kif dawn il-ħsarat jammontaw għal eluf kbar ta' euro. Dan hekk kif sfortunatament il-maġġoranza tal-prodotti inqerdu għal kollox u l-ftit li ġew salvati mhumiex preżentabbli għal beħ. Huwa qal li l-bdiewa jinsabu devastati u preżentament għaddejjin diskussjonijiet mal-Ministeru tal-Agrikoltura bilan li l-bdiewa jingħataw kumpens għad-diżastru li sofrew. Dan apparti li Malcolm Borch spjeganna wkoll li fis-settur agrikolu m'hemmx assigurazzjoni. Infatti matul il-lejl niżlet ammont konsiderevoli ta' xita b'din tilħaq anke is-56 mm ħaddin li biss. Il-maltempata laqtet b'mod intensiv lil Malta dan fil-waqt li fawdex minkejja li wkoll niżlet ix-xita għal tul ta' ħin, il-maltempata kienet inqas intensiva. Intant l-Uffiċċju Meteoroloġiku qed ibassar illi matul il-ġimgħa li ġejja pajjiżna se jara xita u maltemp temperaturi li jinżlu għal 10 gradi Celsius.